Il-linja l-ġdida Malta Air bil-fors se tiekol biċċa mis-suq tal-Air Malta u din se tkun daqqa għall-linja nazzjonali tal-ajru u għall-ħaddiema impjegati magħha. Dan sostnew diversi esperti u sorsi qrib l-Air Malta f'kummenti li taw lil diversi ġurnali tal-ħadd. Il-Gazzetta Il-Mument tispjega kif il-Gvern qed jirrendi lill-Air Malta mhux aktar operabbli u issa il-probabilità l-kbira hi li l-istess Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru se tispiċċa assorbita mill-Kumpanija Malta Air li twaqfet din il-ġimgħa bejn il-Gvern Malti u l-Kumpanija Ryanair. In-negozjati bejn il-Gvern Malti u Ryanair kienu ilhom għaddejjin b'ħabi kbir għal dawn l-aħħar xhur, bir-riżultat li fil-bidu ta' din il-ġimgħa il-Prim Ministru u Konrad Mizzi ħabbru dan il-ftehim mingħajr ma taw dettalji importanti li jinkludi dan il-ftehim. Il-ħaddiema tal-Air Malta jinsabu inkwetati dwar il-futur tagħhom bħala impjegati mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Iżda mhux biss, jinsabu mħasba wkoll dwar il-futur tal-istess kumpanija Maltija li issa ilha taħdem għal aktar minn 45 sena. Minflok il-Gvern indirizza l-problemi veri li għandha l-Air Malta qed ifittex modi ġodda kif jaħrab minn dawn il-problemi billi jitfa' taħt it-tapit il-problemi li dejjem jakkumulaw. L-iskop finali tal-Gvern huwa li l-Air Malta tispiċċa tmut mewta naturali biex finalment tkun assorbita minn din il-kumpanija l-ġdida u hekk il-Gvern ma jibqax ikun iffaċċjat bil-kritika dwar id-djun tal-Air Malta. Dan kollu juri li minflok mal-Gvern Malti jinvesti fil-kumpanija Air Malta li hi kumpanija tal-poplu Malti se jkun qed jidħol fi sħubija mal-kumpanija Ryanair biex ikabbar it-titjiriet minn u lejn pajjiżna permezz ta' ajruplani terzi għall-Air Malta. Intant nhar it-tlieta il-piloti tal-Air Malta se jiltaqgħu biex jiddiskutu l-futur tagħhom. Dan fil-kuntest li jinsabu mbeżza li l-Air Malta se tispiċċa tmut mewta naturali.